Il-Prim Ministru Robert Abela żar żewġ stazzjonijiet fih dan il-korp tal-Pulizija f'ta' Kandja fejn seta' jara mill-qrib il-ħidma speċjalizzata mwettqa mir-Rapid Intervention Unit l-RIU u mill-Special Intervention Unit l-SIU. Matul iż-żjara l-Prim Ministru akkumpanjat mill-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Glenn Bedingfield u mill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa qal li l-Gvern jara fil-ħtiġijiet partikolari tal-uffiċjali tal-korpi dixxiplinati u l-isfidi partikolari li affaċċjaw waqt il-qagħdi ta' dmirijietom. Spjega kif din il-leġislatura bħala parti mit-twettiq tal-manifest elettorali, il-Gvern irid jipprovdi assigurazzjoni tas-saħħa lill-uffiċjali kollha tal-korpi dixxiplinati sabiex ikollhom aċċess aktar mifrux għas-servizzi tas-saħħa li jkunu meħtieġa. Dr. Abela ringrazzja lill-uffiċjali tal-RIU l-SIU għad-dedikazzjoni l-professjonalità u l-kuraġġ li juru ta' kuljum fil-qagħdi ta' dmirijietom u fil-ħarsien tas-sigurtà tal-poplu Malti u Awċi. Tenna li l-Gvern jinsab impenjat biex ikompli jinvesti fil-ħaddiema u r-riżorsi neċessarji fosthom taħriġ u tagħmir teknoloġiku adekwat sabiex il-membri tal-korp tal-Pulizija jkunu jistgħu jkomplu jagħtu servizz eċċellenti filwaqt li saħaq li l-investiment fil-korp huwa investiment dirett fis-sigurtà tal-familji, il-komunitajiet u l-pajjiż in ġenerali. Waqt din iż-żjara l-Ispettur Raymond Azzopardi responsabbli mit-taqsima tal-RIU spjega li l-uffiċjali jaħdmu 24 siegħa kuljum u fl-aħħar xhur komplew jissaħħu bi flotta ġdida ta' vetturi speċjalizzati u uniformi ġodda nfassla apposta biex joffru aktar mobilità, kumdità u effiċjenza. Fl-iskwadra ta' Rapid Intervention Unit qegħdin madwar 90 ruħ, din iskwadra responsabbli minn dak kollu li jinqalat emerġenza u mal-first responders tal-Korp tal-Pulizija ta' Malta. Illum ġewwa ta' Kandja lqajna l-Prim Ministru fej flimkien mal-Special Intervention Unit dorna l-kumpless ta' Kandja, nżilna sa' shooting ranges, postijiet oħra ta' taħriġ, inclusive breaching container, il-ġim ta' Kandja kif ukoll il-vetturi l-ġodda tal-RIU, sabiex ovvjament nispjegawlu jieħu first hand experience tax-xogħol kollu li n-nies dedikati tagħna jagħmlu barra fuq ix-xogħol. Sa dan it-tant l-Ispettur Malcolm Brandon Sammut irrimarka li t-taqsima tal-SIU hija responsabbli mir rispons tattiku għal sitwazzjonijiet ta' riskju għoli fosthom każijiet li jinvolvu ostaġġi, persuni armati, teddid terroristiku u operazzjonijiet kontra t-traffikar ta' droga. Dorna flimkien ix-shooting range u anke l-areas tal-breaching fejn isir it-taħriġ. Tkellimna wkoll mal-Prim Ministru fejn spjegajnilu x-xogħol u x-xogħol dedikat u ta' operazzjonijiet li ssir mill-iskwadra tal-Special Intervention Unit. Il-Prim Ministru Robert Abela temm jgħid li l-Gvern se jkompli jkun ta' spalla għal korp tal-Pulizija sabiex l-uffiċjali jibqgħu ikollhom il-kundizzjonijiet, ir-riżorsi u taħriġ meħtieġ biex ikomplu jwettqu dmirijiethom bl-ogħla livell ta' professjonalità filwaqt li jsaħħu dejjem aktar il-fiduċja li l-pubbliku għandhom fihom.